f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Primetime Preview qed jiġi mossal lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. For the love of food, Golden Drop. Waqaftu ħsibtu kemm aħna l-Maltin għandna qwiel u idjomi li huma kollha aspirati mill-istaġun tas-sajf. Din is-sena smajt wieħed għall-ewwel darba. F'Lulju il-ħajjatin jaqilgħu xi karlin. Dan kollu ġej u kollu ġie spirat li f'Lulju l-istaġun tas-sajf, id-domanda l-ħwejjeġ tal-okkażjoni tiżdied u l-ħajjata ikollhom iktar xi jagħmlu u ovvjament jaqilgħu xi karlin. Karlin kienet munita antika Maltija li llum il-ġurnata m'għadix teżisti. U għajja ngħiduha kif inhi, l-istaġun tas-sajf iġibilna ħafna okkażjonijiet biex niltaqgħu ma' ħbieb u ma' familja. Inviti tat-tiġijiet xi kultant fil-posta ma jeqfu b'xejn. Hawn min jieħu gost bihom u hawn min iqishom bħala ċitazzjoni. Ejja ngħiduha kif inhi. Is-sajf iġib ħafna sħana wkoll miegħu. Sħana li xi kultant ma tikx ftit li taħdem, tqum filgħodu u jkollok ftit biss tmur il-baħar. U das-sajf jien x'qed nagħmel qed noħodkom f'bajjiet kemm xejn mhux tas-soltu bajjiet li mhumiex daqshekk popolari, importanti li żommuhom bejnietna biss. Din il-ġimgħa ħammorru niskopru bajja oħra. Ħanoħodkom fin-naħa t'isfel, f'waħda mill-iktar bajjiet maħbuba, però ħanoħodkom f'żona xejn kummerċjali. Illum ħammorru l-bajja ta' San Tumas, magħrufa bħala r-Ramla għan-nies tal-lokal. San Tumas hija bajja kbira imqasma mal-kosta fin-nofsinhar ta' Malta, bejn ir-raħal ta' Witilajn u ż-Żejtun. Il-bajja ta' San Tumas hija destinazzjoni popolari għall-hawn kemm man-nies lokali kif ukoll mat-turisti. Il-bajja għandha ilmijiet baxxi li jagħmluha adattata għall-familja kollha. Parti minnha hija ramlija fil-waqt li hemm partijiet oħra bil-blat. Hemm żona li tal-lokal isejħula il-fajtata ta' Witilajn li ġiet iddikjarata bħala bajja ta' kwalità mogħtija lokalment minn Nature Trust. Dan it-titlu jingħata lil bajjiet li għandhom operazzjonijiet sostenibbli fuq il-bajja u għandhom standard internazzjonali fl-indafa, il-kwalità tal-ilma, is-sigurtà u s-servizzi. Però jien illum ħanoħodkom mixja żgħira, mixja l ġewwa. Fid-direzzjoni ta' Xrob Laġin ħanesperjenzaw bajja impeccabbli. Ras il-Munxar. Ras il-Munxar hija peniżola marbuta mal-blat fit-tarf tan-nofsinhar tal-bajja. Munxar tieħu isimha minat ta' munzelli ta' blat li tnaqqru mill-mewġ u trasformaw ruħhom f'sikek u llum jinsabu mazza fil-Baħar Mediterran. Munxar hija parti rurali ħafna u mhix minsusa qed taffaċċa l-bajja ta' San Tumas u teknikament tagħmel parti mill-peniżola ta' Dellimara. Biex tasal għal din il-bajja tkun tista' tgawdi veduti mill-isbaħ kif ukoll tara numru ta' eliq imtarġa. L-eliqi huma art agrikola tipika Maltija. Huwa importanti li żomm l-passaġġ inti u miexi lejn ras il-Munxar sabiex tasal fuq il-bajja mingħajr ma tagħmel ħsara. Din iż-żona wkoll tinkludi att ta' fortifikazzjonijiet fosthom torri u kappella ta' San Pawl. Fis-sajf m'hemm xejn nisbaħ milli tqatta' ħin ħdejn il-baħar jew fil-baħar u aħna flimkien ma' Fjord Vita hekk irridu narawkom. Ibatunna ritratt tagħkom ħdejn il-baħar, fil-baħar jew taħt l-umbrella, waħedkom jew f'kumpanija. U dak ir-ritratt li tibatunna grazzi għal Fjord Vita jista' joħroġkom rebbieħa. Ibatuli r-ritratti tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook u imbonnici.tv. Qed nistennew ir-ritratti tagħkom.
Nhar il-ġimgħa 14 ta' Lulju ittellet l-ewwel attività tal-kampanja Saving Our Blue għas-sena 2023 f'waħda mill-isbaħ bajjiet li għandna f'pajjiżna, il-Ġnejna. Waqt din l-attività kien hemm numru ta' stands edukattivi fejn il-poplu kien mistieden biex ikabbar l-arfin tiegħu dwar l-ambjent sabiħ marittimu li għandna u kif aħna nistgħu nipproteġuh. Attivitajiet bħal dawn huma importanti ħafna għaliex inti toħloq għarfien ta' kemm m'għandniex nużaw single-use plastics li iktar ħaġa li ngħidu fuqna hemm ħafna affarijiet li tista' tagħmel iktar billi ma tħammitx il-bajja, ma tħammitx il-baħar, tissepara l-iskart, iżda illum ħanafsu fuq dik u sbieħ dawn l-attivitajiet għaliex it-tfal jitalmu b'mod interessanti ħafna għaw tal-era jorganizzaw xi logħob għat-tfal għaw tan-Nature Trust li qed jagħtu talks fuq turtle nesting li hija interessanti ħafna doldu mortin kelli ma mutejx kemm tallimt affarijiet interessanti fuq li anke fil-bajjiet tagħna jkun hawn dawn it-turtle nests illi aħna għandna neħdu ħsieb huma jimmonitorjaw għandhom in-nies apposta ma insomma interessanti ħafna. Fil-bajja tal-Ġnejna, waqt l-attività ta' Saving Our Blue, ittieħdet l-opportunità biex tiġi rilaxxata fekruna li naħtat l-isem ta' Anna, li għalkemm kellha esperjenza kera, issa tinsab b'saħħitha u lesta biex tkompli tgħix ħajjitha fl-ibħra tagħna. Illum ħan nirreleasejaw l-Anna li kienet għandna Rehab Center minn April ta' din is-sena. Fil-fatt Anna nstabet qiegħda tipprova todos u ma setax u meta ħadnija il-klinika hawnhekk sibna li kienet belat wrappers tal-plastik tal-fliexken tal-ilma. Wara li dewwejnija u nexxinna noħorġu l-plastik kollu mill-istonku, illum Anna qiegħda tiġi rilaxxata biex tkompli l-vjaġġ tagħha ma' fkien oħra fil-Mediterran. Meta tisma' l-esperjenza ta' Anna u tisma' aktar dwar il-meravilji li għandna fl-ambjent marittimu tagħna tirrealizza kemm għandna r-responsabilità biex dejjem inkunu parti mis-soluzzjoni u mhux mill-problema. Primetime Preview qed jiġi mossal lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. For the love of food, Golden Drop. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.